Binja abbandonata u żdingata fiż-żona ta' Albertown fil-limiti tal-Marsa mistennija tinbidel f'terminal għal servizz ġdid tal-katamaran flimkien ma' klinika tad-dentistrija wara rakkomandazzjoni favorevoli mill-uffiċjal inkarigat mill-awtorità tal-ippjanar. Tal-iżvilupp se jkun qed ikompli jsaħħaħ ir-reġenerazzjoni ta' din iż-żona li kienet għadha mistkerħa, partikolarment minħabba l-produzzjoni industrijali bil-power station li jingħalqet darba l dejjem fl-aħħar snin. Dan it-terminal issa mistennija tibidu għal servizz ta' katamaran ġdid li opera bejn Malta u Sqallija. Ir-Ragusa Express se jkun qed ibaħħar bejn pajjiżna u l-Port ta' Marina de Ragusa fin-nofsinhar ta' Sqallija. Is-servizz kien mistenni jibda jopera fil-bidu ta' dan is-sajf, iżda esperjenza dewmien minħabba xi permessi meħtieġa. Dan il-proġett li jinkludi tibdil intern, faċċata ġdida, klinika ġdida u l-użu ta' ferry terminal ingħata l-approvat mill-case officer fl-aħħar jiem. Ma dan se jkun hemm parkeġġ li jesa 58 vettura u spazju għal waqfin temporanju fil-viċin li wkoll diġà ġie approvat. Is-sidin tal-binja Bezzina Group huma involuti wkoll fil-proġett Marina de Ragusa, hekk kif ġew magħżula biex joperaw il-Mediterranean Yacht Yard fl-istess port. Il-proġett issa mistenni jitla l-approvazzjoni finali tal-awtorità tal-ippjanar fis-26 ta' Lulju.